Fit-tmiem din il-ġimgħa tellet esibizzjoni tal-mudelli minjaturi tal-ajruplani fil-Mużew tal-Avjazzjoni f'Taqali. Il-flus kollha li nġabru f'din l-attività marru prisq il-Malta Sea Gladiator Project. L-esibituri prinċipali kienu l-Malta Society of Model Makers, il-Malta Scale Modelers on Facebook, flimkien mal-International Plastic Modelers Society Malta. Dan bil-parteċipazzjoni ta' Battlefront u l-American Auto Club Malta. Tul l-attività wieħed seta' jesperjenza żjarati gwidati tal-Gloucester Sea Gladiator li kien mibni mill-Mużew tal-Avjazzjoni kif ukoll preżentazzjonijiet bil-VR. Wan żar din l-esibizzjoni u ħal-kummenta Chris Selluli li nnota l-importanza ta' tali esibizzjonijiet. Kaw ħafna arti tal-idejn illi sfortunatament illum il-ġurnata aktar ma tmur qiegħda tintilef. U qegħdin nagħmlu konnessjoni bejn il-plastik l-antik li kien jinbena bl-antik u ovvjament qegħdin nimxu llum il-ġurnata għal 3D modeling, 3D building, 3D printing u hekk jiġifieri xorta għadu għaddej il-modeling jiġifieri il-klassiku, modeling klassiku li tibni ajruplan jew karozza whatever mill-kaxxa.